Il-Ministru Anton Refalo qed jibqa' jaħrab mill-mistoqsijiet dwar il-proprjetà tal-qala u wara li kienu stess illi qal li l-kuntratt tal-kera ilu l-iskada mill-2018 issa ddikjara li dan huwa fatt privat u li l-kwistjoni hija bejnu u bejn is-sit tal-proprjetà. Il-medja lokali għadha qed tippressa l-Ministru Refalo sabiex jagħti spjegazzjoni hekk kif kull darba li jagħti kummenti lill-medja dejjem qed joħorġu fatti ġodda dwar il-villa tal-qala f'Għawdex fejn allegatament kien jgħixu kol Totorina. Fil-fatt fl-aħħar jiem huwa spjega li din il-kirja ilha l-iskadiet mill-2018 u li hu baqa' juża minkejja li mhux iħallas imqar ċenteżmu wieħed. Dan il-post mhuwiex tiegħi għax il-kera skatiet u għaddi nistenna jiena li dil-persuna tiġi jew l-ereda tagħha biex tagħmlu. M'għadek qed tużaha ġifieri. Qed nużaha għax ħadd ma ġew qalli jew itlaq il-barra jew jien nagħmlu kuntratt. Kien il-Prim Ministru Robert Abela stess illi kkonferma li Refalo qed jokkupa l-villa bla ma jħallas kera. Minħabba li il-kirja ntemmitlu fl-2018. Jiġifieri il-kera taħallasa il-qorti minn kif taħdem il-min taħallas il-kera. Minn dak li spjegaw jiena segwejt wieġeb huwa baqa' fil-possess ta' din il-proprjetà wara l-2018. Ma taħallas kirja. Jien qed nifhem li m'hemmx kirja għaddejja, fil-fatt qal li baqa' fil-possess u spjega wkoll meta dil mara barranija Taljana tiġi f'Malta li titkellem magħha. Issa f'kummenti li tal it-Times of Malta, il-Ministru Refalo kompla bl-attakki fuq il-medja lokali fil-waqt li ddikjara illi l-fatt li skada l-kuntratt fl-2018 mija affari ta' ħadd. Dinja storja mġebda, storja għaddejja, gideb sfrenat u m'għandix iktar ġinejt. But maybe at least an explanation of why the lease agreement ended years ago now. There's nothing. Ija, lease agreement ended ma dik ħaġa privata bejni u bejn is-sit, mhix ħaġa politika m'għandax taqsam xejn. Dwar dan, Net News tkellem ma' numru ta' esperti legali li spjegaw li ġala darba l-kuntratt tal-Ministru Refalo skada fl-2018 dejjem skont dak illi qed jgħidu kellu jsir kuntratt ieħor bejn Refalo u s-sit tal-villa li jindika li Anton Refalo għandu right of renewal sabiex il-Ministru jkun jista' jibqa' jikri din il-villa. Iżda huwa evidenti illi dan ma sarx, tant illi issa il-Ministru Refalo huwa meqjus bħala abitant illegali, squatter, kif fil-fatt qed jiddikjaraw in-nies.